Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili kkundannat lill-organizzaturi ta' parti li seħħ 9 snin ilu f'Tafra Ben fil-Qawra u lill-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar biex bejniethom iħallsu s-somma ta' ftit inqas minn 464,000 euro lil Vladislava Kravchenko li spiċċat ipparalizzata u f'siġġu tar-roti wara li waqa' fuq apparat tad-dawl li nqala minn postu. It-Tfajla ġarbet diżabilità permanenti ta' 75%. L-inċident seħħ meta Vladislava kienet qed tattendi għal parti fil-miftuħ imtella minn Kevin Mikallef u Alan Buġġija taħt l-awspiċi tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar f'Ottubru tal-2009. Waqt li kien għaddej il-parti, l-armar li fuqu kien hemm id-dawl inqaleb minn fuq il-palk għal fuq in-nies fosthom Vladislava. Konsegwenza ta' dan, il-vittma ġarbet diżabilità permanenti tant li spiċċat paralizzata minn qadda l-isfel u f'siġġu tar-roti. Fil-qorti ngħad li rieħ fil-inħawi tant kien qawwi li f'ħin minnhom għamlet buffura kbira li waqgħet l-scaffolding bl-apparat għal fuq in-nies. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Silvio Meli qis li l-organizzaturi naqsu li jieħdu l-miżuri neċessarji biex jevitaw dak li eventwalment seħħ waqt il-parti. Il-qorti notat ukoll li riżulta li ma kien hemm l-ebda sorveljanza għal dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa u s-sigurtà, b'konsegwenza li Tfajla korrit b'mod li ħajjitha inbidlet mill-lejl għan-nar. Il-qorti qalet li l-fatt li kien ir-riħ u li l-istruttura ma kienx marbuta kienu fatti li l-organizzaturi kienu jafu bihom, madankollu huma għażlu li jibqgħu għaddejjin bil-parti minkejja li setgħu jipposponuh għal data oħra aktar xierqa. Il-qorti qalet li l-Kunsill Lokali huwa wkoll responsabbli għal dak li ġara u għad-danni u l-istess il-kumpanija li installat id-dawl.